Buongiorno. Alla mete, moggio mete. Mario Dahl? Cooperazione della Rettore di Ramgio, una stempa marficina. George, Sir Mikhail, il-birabille il-ġuħed barrani għawn u rriti uqta għafdin id-dara għut-tazmin. Mario tella uf kamra fuq. Allora, bda' se kis maħres, nispera li t-ċarġaw, f-tata ktar minn li t-ċarġaw li n-neta, għalmenu iz-żajjeti għaw forsi t-franka uħlili, għax ma t-saqt il-ħallas għafna jen. Dimma t-tħolx fija jen, George. Għalmenu t-ħolx. Imma nixin n-informakom li dan il-raġel għandu wicċu kollu fasċat. Jina il-braflaxija konġeja nara minnu, imma Mario konvinċini li memx għalfejn, allura tella uf kamra u. Biss nix najdilkom li jekk dan ir-raġel jinżel hawn isfel intom tafu bih. U m'għandix għalfejn ngħidilkom, ittrattawh daqs li kieku m'għandu xejn tagħmlu. Morru morru, issa ngħidil l-oħrajnien. Bonġu Mario. Bonġu Maitri. Isma, fuq dak ir-raġel il-ġi l-bieraħ filgħaxija. Iva sewwa. Żammejt kollox hi, kollox il-karti kollha hi. Oh, Maitri ndini. Jiena tajtu l-kamra tas-Sinjura Stella għaliex dik biss ma kienx imqabra dik il-kamra. Isma, il-kurunell jaf li ma ġemp il-kamra tiegħu hemm wieħed kollu wiċċu mfaxxat? Le, jiena għamet il-ħadd kif qed klienti. I see. Ħalli naraf ftit il-formula ta' admission, ħalli nara x'ismu. Din, din. Din. Parit. Ma nasibx li jisem Malti dan. Isma, passaport kellu? Ħajjina tlabtulu, ma qalli li jrid iġibu mill-ambaxxata. U wara. X'Ingliż ħażin għandu. Issa nara ftit. Grazzi Mario, u prost, għax imxejn tajjeb ħafna l-bira. Issa l-aħjar li tafżel lill-oħrajn. Jiena imur inkellem il-kurunell ninformah ukoll u nara dan ir-raġel minnu u nispjegalu naqra fuq ir-rati. Issa nitfakolox l-uffiċċju u mer nkellmu mal-ewwel. Grazzi Mario. Xeren, tuħux qata u laqas inti Sinjura Iris. Nieħdu qata minn xiex. Għaliex għandna klijent ġdid, brasu kollha mfaxxata. Mwaj mabdaqsi. Imma dala, rasu kolla mfasċata, laqqas imni, ruċej mandu jider. Kif kolla kolla? Kollox, kollox mfasċat. Mela xieġralu? Ta' kellu xie inċident, taħru għal. Veru? So, teħdux għata l-importanti. Kolla so. Xeren, kikrate u fsitta u stik jaxba. Grazzi dali ġejta il-metin. Ma u għedġa? Mill jider kien involut fxie inċident, unħaraq. Kornel, inti mintix nizel għal-breakfast? Lele, ġordan il-breakfast ta' fuqina. Kornel, ċerti nies din id-dar ġiburuhom bħat-tfal ma jiena ma nista' nagħmel xejn. Maitri mhux dik biss il-problema, ma jiena jaħtieġ li nibqa' fil-kamra issa. Inti taf Kurnell, jekk ikollok bżonn xi ħaġa, ċempel isfel. Grazzi, grazzi. Bonġo. Mr. Parrott, I'm the matron. I'd like to talk to you. Mr. Parrott. Wait, please. Peace be with you. Mr. Parrott, are you all right? Good morning, Mr. Parrott. I'm the matron. I would like some information regarding your stay at Villa Sunset. Buongiorno. Antonija, frira, un iskizja, nos kantonira. Inżilt kmieni, jen. Inżilt kmieni biex ma jenżilx mal-bira. Kif sara, toħod li rasi di kalbi? Kif kalbi, ta' tabib mi għaf kam ikun il-bot. Il-kolonel għadu ma nżilx? Sinjura Iris. Illa surġiċ, għadu ma nżilx. Naħseb li ħalih da, kux tassew? Surġiċ, aħjar ma nkommentax. Isma, jgħaw ma tridux kalmuni? Le, mux ma rridux inkalmuk ġiġ. Eddin namlu attenzjoni kbir għax najdulek. Għax kull ma najdulek int, mort għajdu l-Elvira. U Elvira tmurt bax ma kullħat u nestaw nasbu xista jġri. Dici dej naqli inqas klim aktar aħjar. Imma sku. Kem ġej tajjeb jihnu kull. Ma l-issa jiri firidik Elvira, mux tal-li ġalditni ma l-kolonel, tal-li mill-lider sa ġalditni ma Villa Sunset kolla. Għajti sull-lanzum. Ixtaqt inkelmek fuq dak li ġara, kolonel. Imma jena mandi xenx inajti sull-lanzum. Imma ixtaqt nispiega għalek. Men xenx tispiega, sa permettili xan tix namen. Iva, kolonel, imma taf kemmi l-infiċek biex ispiega għalek u intmalu għaw. Sull-lanzum, nek kina d-deċidejt ma fil-kamera wahdi, ni affari taħat, sa permettili. Breakfast is being served at the moment. If you'd like to come down to the dining room, up to you.
Good morning. Buongiorno, Gigi. Buongiorno, Vitin. Da xi klient barani? Iva, klient ġdid barani, ma għandu wiċċu kollu faċex, għaliex kien involut fi ħruq u nħaraq. Ma nittama li ma nagħmlux istorja minna din su Ġiġ. Saru ħafna affarijiet din id-dar, ma bdin tal-aħħar naħseb li qbiżna l-limiti tal-privatezza. Skużani. Ara jrid ti, te, rrid il-fruit juice ukoll, a piece of cheese, irrida sliced, irqiqa, Alexan bread u qed jordalek xi jridu, Franċiż, imqatta soldiers jridu and toasted. Tax qed ngħid li dan huwa ħar mill-kurunel, għax dak forsi jkun irid bajda molli, jara da. Mr. Parid, you want soft egg? Irida merħija hekk il-bajda. Tajje portna sew. Senna ftit. Ara hawnhekk x'kitiblek. Who is she? Irid ikun għalik, irid ikun jaf, int min int. Mhux tagħmel hawn. Me. I am a helping hand. I am the maid. I am the cook. Insomma, siamo everything. Esatto. Miskin jassra, ma da xi ġralu? Jow qata wiċċu. Ma da kif se jieklu l-breakfast? Tajt mux minnaħar u jieklu għal manax. Mux ħamru nkellmu, Hello, kollosso? Ara jienu koll, qed nistaqsiku x'kollosso. Sorry ta, ma tinkwetax ta, fil-ħajja kollox jgħaddi. Allura, ġej toqgħod ftit magħna hawnhekk? Ma inti ġej mill-Indja? Jara x'kull waħda, issanna xi ħadd Indjan qed joqgħod hawn magħna? Inti tifhem bil-Malti u x'hekk? Prova l-Indjan. Ara jien qed inkellmek bil-Malti, so sorry. Welcome to Villa Sunset. No, thank you very much. I've already been invited to sit down with these two gentlemen some other time. Yes. Kemmu ħellu jaħasra. Ixtaq l-impoġġeħdeħ, nitkellem naqra. Kollu xie mikrobu ħer doqta. Ma kif tista' titkellem mija u jekk jaqas biss jitkellem? U għan sajdin naqra. Xwaħda, dittittaxxinu. Ta' mumja tal-Eġizzjan. Xwaħda, isma, dan għamil qabal. Ejjela, għal. Ajuta, ajuta. Ikkalma, ikkalma, u daka klient ġdid ġej għamil erbati jimmana. Ġallu eksident ikra, miskin, għara, imxu, għaj, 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 Yes, Mr. Parid. Your breakfast? Just one minute. Please, sit down. The breakfast will be served soon. Pacenzia. Buongiorno. Jiena te u toast. Kjoġ. Jien l-istess, kjoġ. Signori Rita u Elvira, ti konfondux, dan Indjan. Dan ta' setta. Mela mux nisrani. Da, ma jmux knisja. Ma jitqarbitx. U ma jqerx żgur. U allura hawnhekk sar jidħol kulħadd issa. Iva, sinjuri, toqgħodux tikkonfondu tagħmlu hekk. Da miskin da sinjur weġġa' kellu xi inċident hu. U mhuwiex ta' reliġjoni tagħna, ma ta' sekk. Ma jiena nita. Jiena ma rridx noqgħod nikolaw ta' ma barranin ta'. Jiena kont naf maħraġa darba. Maħraġa x'inhu? Speċi ta' prinċep Indjan. Prinċep Indjan. Excuse me. Are you a Maharaja by any chance? Are you or aren't you a Maharaja? Make up your mind. Prosit. Anna Prinċep Indjan fostna. Prinċep Indjan? Eh, mela. Mintkomx qed taraw kemm iġibruħu b'ġentilezza. Sinjuri, intkom qegħdin bil-qiegħda ħdejn. Dem, irjali, Indjan. Bis-serjetà. Jirid, jiena qatt ma poġġejt bil-qiegħda ħdejn dem irjali. Your Majesty, x'ħlewwux, għażel lili poġġa ħdejja għall-breakfast. Your Majesty, if you need something ta, you tell me and I help you. Okay? Do you know Prince Charles of England?
He's a prince, you know, like you. Do you know him? Colonel, Celeste, my breakfast, Mr. Anton. Il-listi dajnis. Smajt bil-raġel buċċum fasċat. Iviva, għal-kil xaġal mejt. Imma l-importanti li tkun taf huwa illi jiena iddeċidejt illi huwa prinċep. U Elvira emnita. U issa għandha l-attenzjoni kollha tagħha fuqha ta' fuqu. Mr. Parid jismu miskin u ma jaf b'xejn għax ma jafimx bil-Malti. Imma Elvira qed issejjaħlu Your Majesty. Ajma, insomma, issa Elvira għandha fuq minn tparla. Kurunel, ejja noħorġu ftit imorru x'imkien. U morru sarraħas sal-bed, sa ta' snima sa' għawdex, morru ximkien. Summa, idea tajba, taf, basta l-bod minn Villa Sunset. Wej, that's not so bad. La tu tajba, kolonel, isa? Kif inti? Et inħajjar l-kolonel noħor ġufti, tiġi maħna. Prosa ċedija tajba, iva, imorru l-indina. Sa? U mella, ija jama, morru. Ja, merdi, bidda, ftit, b'seġie kiena. U wej, jara, tajdix li ġej bis-sut. U le, le, ma, relax. Edward, relax. Mor ġibu daċċej, ġakketta forse. Kien ixilek tikkom finċel, koronel, biex noħorġu. U proset, li l-ekta li komplejt miħaj. Tajt li mdina jkolli bżon, u l-parasol. Il-profa ġibu ma t-sarċru. Ġiġ, kem nishti imur l-Indja. Ħudni l-Indja, ġiġ. Imburru għanti l-prinċep. La li xiek namlu bif miaw, dak zgur jistedinna. Vi, dak mux prinċep, fimt? Kif allura inti ma temmini xie senjur Antwanetti għant li? Ġiġ, u mi tal-kun u għem taf x'namlu? Nitila fuq li l-jumfanti? U taf x'namlu ukoll? Irrid nixtri libsa minn dawk. Taf kemmu ma zbieħ, xjajdu l-om dawk l-bisi bħalissa. Sari. Iviva, ġiġ, ixtri li sari taf. Svajt! Mario, il-Signor Antonet u il-Signor Aidis għadu ma nizlux? Kellom jizlu. Iva, xerġi flimkien dal-għadu. Uħħġa tal-ħġeb ta' taf kemmu tost. U jistaqsietu biex jizzewiġa. U taf xwiġiba? Nibuġ tajjeb għazzwiċ, ħara naqre, un-batta bxamnitu, un-batu rritu t-tifel tijaw, u staġeb. Għax ma kiex japli kella t-tifel minnu? Dik l-affari ma tafaliċu, għax tafajna fuq mar oħra, għalek biex tara x'inkwitandu. Biex tkun taf. Signora Elvira, naħseb li daqshekk biżejjed. Isma x'ġara, korone? Issa int qod kwieta u isma' lili. Signor Elvira, fil-dinja kullħat għandu l-inkwiet tiegħu. Għamu għandu x'inkwiet u jivvintaħ, u għamu l-inkwiet jiġi fuqu. U din id-dar tagħek l-istess, kullħat għandu l-inkwiet tiegħu. U naħseb li anke int għandek inkwiet li forsi ma tafx neqgħa fuqek. Jiena wkoll iva għandu l-inkwiet tiegħi, u dan l-inkwiet tiegħi tafu x'intu iva. Għax jiena sirt naf li għandi tifel li ma kontx nafih qabel, u dan it-tifel issa mhux qiegħa tagħu biex inkun nistanejnu bil-każ li jiġi bżonni. Qed tifhem issa dak huwa l-inkwiet tiegħi. U ħaġoħra, Signor Elvira, jiena il-Signora Antwanett u il-Signora Iris se noħorġu ġurnata flimkien il-bot minn hawn. U iva, aħna tlieta ħerġin flimkien. U ħaġoħra, jiena ntik permess li tivvinta kwalinkwe storja li trid fuqna u m'hemmx għalfejn toqgħod tivvinta ħafna affarijiet minn wara dari. Qed tifhem issa? U aħna issa naħseb li nistgħu morru. Signora Iris, Signora Antwanett, nistgħu morru. U Mario, aħna issa ħerġin u jekk indumu ta' tiġħas, toqgħu x'ħsibna għax se ndumu barra l-ġurata kollha. Morru. Qed tara, issa ħareġ ma' żewġ nisa. U l-oħra l-Ingilterra ma' t-tifel tiegħu. U l-miskina Stella. Miskina mhux Stella. Miskina jent, fimt? Għax issa sarajlek dak li għandi ngħidlek, u tgħidulek quddiem kulħadd biex tieħu għalik hemm trid. U intu korrit, dak li sarajt l-Elvira, jgħodtu kollha għalik xejn iżjed u xejn inqas. Għax inti għandek ħabta, iżidilha d-doża u tkompleti rewħilha biex imbagħad teħel kollox xi. Hemm mara x'ġara issa. Ġellittuni ma' kulħadd. Imiskom tisħu bil-paroli żejjed fil-bojt tagħkom. Naf tort tiegħi. Tort tiegħi għax jinfraħt meta smajt il-kurunel għandu tifel u ġejt niftaħ qalbi miegħek. Mara x'għamilt issa.
ġelli t-tuni ma kulħat, għax jien konċuċ u ġejt najċa ħagġa lilek. Issa xad il-vinta fuq dal-prinċip ħajt. Mel-intom dak li ma tkunu stafu t-immaġinaw u dak li ma t-immaġinaw it-morru xerduħ. Għara, issa xbajt u id-dajjar, fimt? U jek se tibqa sejra b'dil-kantalina, tajċa ktalli jinżewġek. Jaħsa, jina xamilt, għalix kellimni jek dak u zminni s-qat maħmelek s-soltu? Dak, zgurratu ġaħġa, u tiġaħat afnita fil-kamra, mela xinu. Ima, sajda lek il-kurunel għalli għandi l-inkwit u jina ma naqx. Jaħsa, jina xamilt, trejt, għajli xamilt. Ma neċċe, zgurratu. Inventajt storja li tiġbaħħa f-meri tal-kurunel, biex turiħni taf kollox fuq. Dak, ma duġu għabni ġiġi, dak, ma duġu Middera il-klim tal-Kurunello ta' Gigi ma sewa xejn. Għandek tkun taf li hemm affarijiet fuqek li lanqas instess ma tafhom u jekk jirnexxlek tkun tafhom dak jiġrilek. Intefa' fil-kamra tiegħek froħna u ma titkellem ma' ħadd. X'hemm fuq ixtaf? Oqgħod taħseb fuq għal il-ħaġa. Min tista' tkun taf tal-inqas? Minn għandi jista' tkun taf xejn. Mario, il-vira da ma niżlitx? Sinjura, Rita, jiena minix għas-saman nies. Forsi ġrala xi ħaġa. U dik għandha raġetta ħaj ħoqsibgħu. Taf kemm jħoqsibgħu x biex jgħidilha dak il-kliem kollu quddiem kulħadd sewwa għamlet ma ninżilx. Rita, hu paċenzja ddaħannix fiha dil-biċċa. Ma dawk għal qed jitqgħu dawk hija qed jitqgħu. Ħallihom. Inti toħod kontra tiegħi wkoll wara li rranġajtlek biex issir receptionist? Rita, ara jien għandi x'nagħmel hawn fuq id-desk u ħallini u ħana laħal qiegħda sek. Isma, intom għal fejn qegħdin titqgħu għal bija qegħdin titqgħu intom. Mela min, u intom kol, ta' li jien qed ngħidlu ċajta mela nibgħa ma staw. ċajta hu, ih? Le fuq it-torrika pizza bana. Ara x'in ngħidlek ara ma jfettillek x'taj xi ħaġa fuqi tafi, ja biċċa ta' bidjum. Mela allura vera! Mela allura vera hemm l-affarijiet fuqek li qed toħodha daqshekk bi kbira siġra. Ta' fuq ih ma nafux! Ara ma tibqa' biċċa ta' medjum! Il-Sinjura Rita Watanx tiħu gott minn jgħu tjajt fuqa, Imma jgħi, għalli tej fuqa t-tiħu. Hello, Villa Sunset, id-dar zejra bħal kbira, biex nista' naqdik? Grace mhux qiegħda fir-reception bħalissa, qiegħda fil-klinika. Taf sa nagħmel ħa nipprova ngħaddik magħha. Żomm il-linja, bqa' fuq il-linja. Ara x'kombinazzjoni. Hello? Hawnhekk qiegħda, ta' x'kombinazzjoni waslet issa. Telefon, Grace. Hello? Amante? Iva? Meta? Iva, jiena hawn qiegħda. Oh, mamma, x'sta nagħmel? X'ġara, Grace? X'sta nagħmel? X'sta nagħmel, ja ħasra? Ċempillek amante, xek? Iva, ja ħasra, kull darba li ċempilli nerġa' niftakar fih, ma x'sta nagħmel? Ċempilli l-avukat? Ma naf, sinjuri, ħasra taf x'naf li kull meta joqgħod iċempilli nerġa' nibda naħseb fih u nibda ngħid imma li x'kellu jagħmel lijek, x'sta nagħmel? Ewa tinkweta xara. Issa nitkellmu. Imma minwajl taf x'nistgħu nagħmlu. X'nagħmlu? Inkantaw. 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 I'm gonna wash that man right out of my hair. I'm gonna wash that man right out of my hair. I'm gonna wash that man right out of my hair. I'm gonna wash that man right out of my hair and send him on his way. Summer sale throughout August at Living Concept. 50% off on kitchens, bedrooms, wall units, tables and chairs, outdoor furniture and wallpaper. Every room's a living room, Living Concept. Valley Road, Bukukara. Centro Moda. Sale now on at Centro Moda. Centro Moda, dedicated to fashion.
Kolonel, irrit inkelmek urġen. Għamil ġna tabarrejna. Na, fima irrit inkelmek. Ma naċċejn xinajdu aktar, għadneħ bizzejiet. Iva, tipprovax tal qalbi fuċi. Irrit nagħmel apologija u nispjega ruħi. M'hemmx tispjega. Iva, kolonel, irrit niskuża ruħi għandhom tiegħi u ta' Elvira u xtaqtek tifhem li dak li għamlet Elvira m'għamlitux b'Malizja. Tajt int. U hekk hu, kolonel. Veru, jiddispjaċini għal dak li għamlet, imma żgur li ma kienx hemm Malizja. Irrid għalik forsi iva, ma dak għax saret taf li jinkellek tifel u jimandiex. Imma żgur li m'hemmx Malizja, kolonel. U anke jien minnaħa tiegħi. Aħna ma tmurx taħseb li provajt inġibek bħal in-nies. Kull ma provajt li nur il-ferħ tiegħi u naqsmu ma' Marti dak kollu. Imma dem għamiltux biex noskurak għax għandek tifel, kolonel. Ma taħax. Iva, idħol, nistgħu titkellem fil-kuratur. Grazzi, kolonel. Poġġi. Grazzi. Ma, ġiġ, lili matti nishtort li xtafta għoddim il-nis, kollox l-istori li b'dilet. Ne, kolonel, jina mux tal-li matti xtort, għandek raġuna xind ma taft, ma jina eżat kif rixtint, xtafta l-istess kif xtafta jint, u xtafta għoddim kullħad biex tiħu għalija. U naħseb li ħadet għalija u nafsa ta' għamil dik. Ma ma jimportax, kolonel. Jina li qed jinkwetani u għali barra li qed tinkwieta lilkom. Li li għattin kvetani jaktar, għax dik ma kien iċċek. Meta konna zaħra ħna, kolonel. Meta konna zaħza bħal kulħadd u kellna l-istess ħolm li kellhom iż-żgħażagħ u li għandhom iż-żgħażagħ tal-lum. Konna naħolm li nnamraw u nnamrajna li nitarsu ta' rassa li żewġu u żewġna. Imbagħad bdejna naħolmu li kollna d-dar tagħna u stinkajna u batejna u kellna d-dar tagħna. U ħlomna li nimlewha din id-dar ukoll. U bit-batija u bix-xogħol imlejniha. Imbagħad naturalment ħlomna li jkollna l-familja. Familja ma kellniex. Għalkemm id-dar mlejnija bl-aqwa amara tal-ikbar stabilimenti, id-dar baqgħet vojta. Imbagħad ġejna hawnhekk wara li stinkajna u għamilna minn kollox biex ikollna familja. U meta ġejna hawnhekk naturalment Elvira ħasset lil kollegi kollha ta' Villa Sunset bħala l-familja tagħha. Ma għandha mod Trump kif tur li mħabbar il-familja tagħha? Veru, kolonel. Strump ma veru. Inti ma tiftakarx. Meta kellha dik it-tarbija. Bqgħet allura minnha sakemm diġà kienet tagħha l-isem u bdiet tiġri bil-fantasija ta' moħħha. Kemm iddispjaċina għalija. U inti taf, kolonel. Għax inti kont l-ewwel wieħed li dakinhar fejn is-soltu tmur tiġri fuq il-mejtrin biex iċċempel il-pulizija. Din id-darba mort biex iżomm lill-kappillan milli jkompli jinsisti mal-mejtrin għall-pulizija. Għaġix xejn differenti, għaliex, kolonel. Ngħidlek jiena għaliex. Għax jien dakinhar ħassejt għal Elvira u ħassejt bħalma kienet tħoss Elvira x'kien tiġi biex tinfired mit-tarbija. U allura m'għandniex niskużawha issa. Iva ġieli niskużaw, ma. Kolonel, issa ippermettili ma rridx nindaħallek tagħha. Kieku din il-biċċa xogħol ġrat lili. Jiġri jgħidulha li jien kont il-missier ta' tifel. Jien kont inkolli iktar persuna ferħana fid-dinja. Int, kolonel. Inti x'tirrealizza li ġratlek l-isbaħ u l-aqwa ħaġa li sedet tiġrilek. U anke jien, jiena tant fraħ dak il-ħin li mort niġri ngħid l-Elvira b'Matthew tiegħek. Imbagħad ġara li Elvira bdiet sejra għall-għar u issa qed tinkwetani. Grazzi ġid, jiena anzi nirringrazzjak tal-li insistejt li tiġi tkellimni u napprezza ħafna. Imma taf inti hemm ċerti problemi li ħadd ma jista' jsolvihom li dak li jkun. Iva, kolonel, imma naħseb qed tinsa ħaġa waħda. Li l-problema tiegħek inti tista' ddawwara fl-isbaħ u fl-aqwa ħaġa li qatt jista' jkollok. Li jkollok familja. Ġid, nopregrok. Tassew, kolonel. Bil-qalb. Dal-waqt ġej, Sinjur Antwanet. Issa taf x'nagħmelu? Iva, naqbad u ntieħdek kollu li jrid. Hekk nagħmel, forsi ma nibqax nara aktar. U forsi ninsih ukoll ħafna. Inti ara x'għandu, x'in jgħidlek l-ewwel? Ġi, Amante. Amante. Ġejt naraka x'in rrid inkellmek urġenti. Fejn nistgħu nitkellmu? Fid-dining room. Imxi nitkellmu. Tider tajba, Grej. Ejwa, manze. Ora xinu ħelu, għadu jiftakallu nħob l-etiketti. Ekku, ekku.
Grace. Eġajt, eġajt s-sibta sowa u. U kif se naqbad ngħid. Ejvejdi, ejvi, amanti. Taħfir li? Naħfir lek. U għax. Għax qatt naħseb. Ejwejdli, aqlaħħa. Ara, jien u int inna li bdejna flimkien ħafna snin ilu u. U ta' fint, għal wara seba snin. Imma aħna jna flimkien u nafu l-xulxin xi għasar snin. Iva, tlet snin jiġi għandek u seba snin nippreparaw id-dar. Wax ta' fint aħna l-irġiel wara seba snin nibdew. Ġej u ma kontx naf. Imissa, issa veru rrealizzajt li jien u int nifmu l-xulxin, Grace. U iddeċidejt li kont se nagħmel żball. Eħe, iva jgħidli amanti. Grace. Nixtieq li nerġa' nibdew noħorġu flimkien. Oh, veru bis-serjetà. Ekku, wara dawk is-snin kollha u l-affarijiet li għamilna flimkien jien u int sodda ddiżinjajta apposta lik u l-kċina l-istess. U taf int ħasra jekk nisserrawhom dawn l-affarijiet dawk lilek biss jixirqu Grace. U jiena nixraq lilek. U inti tixraq lili. U kemm qed nieħu pjaċira m'għandek kemm qed tittini gos. Veru qed tagħmilni ferħana. Ejja ħanti gbewsa. Issa x'se nagħmlu amanti? Issa kieku taf ommi kemm kuntenta bi, Grace. Veru? Iva. Lucy qed tilha? U żgur li qed tilha, kieku taf kemm tħobbok ommi, Grace. Iva? Iva, u dalodu mornant l-avukat. Ommi ġiet miegħi. Għalt li dan avukat serju għax qalilna li jekk ikonna nimxu kif għattinnin li nisserraw kollox, ikonna nitilgħu l-qorti u l-qorti probabbilment li ndumu snin. U qalt li wkoll li jekk nirranġaw tħallsinna l-honeymoon u tiġi magħna wkoll ukoll jekk missieri ma jiġix. U tiġi magħna? U ġenet ukoll il-missieri wegħni li jekk nirranġaw jaqtalna id-dejn kollu. U qed tara kemm tħobbok ommi lilek Grace. U lilek le? U lili wkoll. U mi abbiss tixtieq tarani u ma ħadd aktar. U qalt li wkoll għax tittifhem li hi qatt ma kellha tifla. U kieku kellha tifla bħalek ridita għax tajt li inti x'baħa Grace. Ora Dilusi x'inhi ħelwa wkoll. Allura jgħidli issa se nagħmlu. Allura issa m'għandniex għalfejn nisserraw kollox hux u jien m'għandix għalfejn dawk l-erba' telef lira hux u m'għandix għalfejn nitilgħu qorti u nkunu solvejna kollox hekk. Ula issa se nerġgħu nirranġaw u se nkunu bis-serjetà m'hemmx għalfejn, imma jgħidli x'se nagħmlu issa. Ara, isma, jien il-lejla off. Inti fiex inti spiċċa ħalli niġi għalik? Jiena l-lejla nispiċċa tard. Uiva, b'daqshekk, immorru l-post. Tajjeb għax missieri wassalni u ħanejlek x'nagħmlu amante. Nirranġa malino biex ittini xi ħaġa tal-ikel minn hawn u nsajjarlek ikla li qatt ma kint bħala. Tajjeb, issa se jkolli mur u narak aktar tard. Mur muċċu muċċu, mur muċċino muċċino. Narak. Iva, narak aktar tard. Senjor Antoinette, senjor Antoinette, raġġaġi amante, raġġaġi għandi, raġġaġi amante. Daqqa waħda. Imma intu mhux akrit, senjor Antoinette. Ant l-avukat tiegħu mar. Iva, mar ant l-avukat, u l-avukat ta' raġun lilek, għax qal jien kelli kull dritt naqsam kollox jekk ma nagħmlux hekk, nikonna nitilgħu l-qorti. U Lucy, ommu, ħatħallsinna l-honeymoon u se tiġi magħna wkoll, u missieru jekk ma jridx jiġi jista' joqgħod u ħajħallsinna d-dejn ukoll. O imma kemm qed nieħu gost, Sinjur Antoinette, veru qed nieħu gost. Ġaralek, Sinjur Antoinette. Ma nafx, ġilura ma rajwis meta għatlu kemm għandu jtik. Edward. Il-Stella, kont hubba? Kif stajt, jena wara kollox, darba biss il-tajt maħħa. Ma kieku kella terġa tiġi lura, għajdli, x'tagħmel? Stramba, ma meta ġiet hawnhekk xejn ma stenna naqblu, sibt li ma nista' naqbel xejn magħha. Ma jiena ngħid li Stella hija dominanti żejjed. U jiena ċert li jiena wieqgħet ma stenna ngħixu flimkien. Allura issa? Issa, l-unika ħaġa li għandi qed iddejjaqni hija li jien għandi tifel li qatt ma rajtu jikber u li ma rridx ikellimni u min jafx qed jaħseb fuqi. Ma jiena ċert li kieku iżewġ l-Stella żgur kien iqalla l-kwid bejnietna. Ma il-fatt li Matthew huwa tiegħi
U dana ma nistax najdu li għatijaj, dana qed din iġew, ma sa neċċetta. Però mbagħad mill-aħħar oħra ngħid li frankajt 30 sena ta' separazzjoni u xorta waħda ma kontx inkun naf li Matthew kiber u għad tifel tiegħi biex hekk. Tax qed ngħid bħalissa li raġel tiegħi kien jinsab fl-istess pożizzjoni tiegħek. Għaliex? Għax ir-raġel tiegħi xorta ma raħx jikbel it-tifel tagħna għaliex meta miet Kevin kien għandu żgħir ħafna. U jien għadni ħajr. Ngħidlek il-verità nħoss li parti minni hija mejta. Però xorta għadin immissi għat-tifel qatt ma rajt. Għaddi? Ah, kollu sew. Ċejt narakom ftit imma min issendu għaliex għandu jiġi amante. Għaliex u Grace irranġaw. Però ħaġa tal-għaġib ta' aktar inkwetata mill-li ferħana. Naħseb ħawwat ta' ftiti. Fien imħawwat jien. Isma, meta tħadd waqaftu titkellmu ma' xejn. Le, la, xejn, kompli, kompli. Jien Antoinette, jien u l-kurunil kun għaddin nitkellmu fuq Matthew. Ah, għax Antoinette, illum nista' nifhem inti xi tfisser meta titkellem fuq it-tfal li qegħdin Brussels. Jew Londra. Jew Londra. Jew fl-Ewropa jduru ma' tfal. Kos, tant kon differenti u llum ilkoll nsabu fl-istess qagħda. It-tfal tagħna kollha barra minn Malta. Tirrealizzaw li it-tfal tagħna kollha jinsabu barra minn Malta bħalissa. Kos veru. Imma tiegħek għal żmien qasir biss Siris. Tiegħi forsi xi darba jiġu lura. U l-Matti tiegħi qatt ma nista' nsejħlu t-tifel tiegħi aktar. Għaliex le? Għax naħseb li qatt mhux naraħ aktar. Tajt. Ekku. Min jafx qed jiġri bħalissa f'Londra. Inti jimporta jekk nuża telefon? Nismilha le. Għaliex kombinazzjoni għandi telefon għan beta stella u nixtieq inċempilla. Oqogħdu kwieti għax jien irrid inkun naf x'inhu jiġri. U dimi se ċempilla. Allura inti bżamm it-telefonata, Kolonel. Jiena nixtieq nara kif inhuma u min issa nċempilla minn wara darek u x'hekk. Mej, u dimi hawn. Ma taqbilx inti, Kolonel. Issa qed nifhem dak li xtaqt dejjem li tkun taf u lili ma tlix. Għandu rrid intunat u ħadet irrid nifidel. Ħassot. Naħseb qbad. Hello? Hello, Stella! Antoinette, kif intom? Londra qegħdin? Żgur li Londra qegħdin, in-numru ta' Londra qed inċempel. Iva, u aħna passoltu. Hemmhekk qed tagħmel xi twali ma' palak milli qed nara fuq it-television. Matthew hemm qiegħed. Mhux qed idur mad-dinja. Fejn? Meta? Ma tistax titkellem. X'inhi? Da żgur. Meta tlaqtu tkellimna xi daqsxejn fuqkom, insomma tkellimna fil-kwietu, da żgur. Iva, għaw qiegħed ħdejja. Brighton? Ih, darba mort Brighton. Kont naffizzjal minn hemmhekk. X'inhi? Le, ma jimpurtax. Le, isma, hawnhekk kulħadd iselli għalik. Iva, anke Iris ħdejja qiegħda. Bye bye. Ciao. Mela, Matthew iddeċida jieħu ġimgħof? U sejrin il-posta Stella li għanda Brighton? Tajba din, jien qed imħasseb hawnhekk u sejr vaganza fil-post li għandha Stella Korti fi Brighton. Eh, tajba. Iżda ma wara kollox ħares ma tefter taf. Dana jien għalih bniedem li ltaqa' miegħu għal ftit jiema biss hawnhekk sar jaf il-verità li fuqha kienu jistaqsi żmien twil u dak kollu. U mbagħad jew argumentajna bejnietna. Ma somma, xorta waħda ma sanx ċetta l-fatt li dan huwa t-tifel tiegħi ma sanx jseħħlu hekk jiena. Aħjar kieku Stella qatt ma ġiet hawnhekk għax kieku jiena ma kont ikun naf xejn. Skużani. Edward. Aħjar tiskuża lili forsi ma jmissniex ċempiltilha. Edward, tippermettili nitkellem ftit, imma nittama' li ma tifhimniex ħażin. Ajdajt. Jiena naħseb li dak it-tifel mhux kif qed taħseb int fuq dwar din is-sitwazzjoni. U għattifel li għaf jaħseb fil-fatt interessarħu ħafna u kellu kurzita kbira biex ikun jaf minnu missiru. Tantu għek illi meta għattulu u spiegajtulu ħada kontra tijak u kontra Stella. Issa, t-ixida flok li jmur l-uffiċċju, t-ixida li jmur ma' ommu Brighton. Jena ngħid li dak mhuwiex tifel li mdorri ikun marbut ma' ġul ommu, imur btala ma' ħafi Brighton, biex iddeċida li jmur Brighton sinjal li hemm xi raġuni oħra. Ħass in-neċessità li jkun qrib ta' ommu f'xi post għall-kwiet fejn jkun jista' jaħseb, iqis l-affarijiet u jiżen. Irrid jaħseb ħalli jara fejnu, forsi jsib ir-risposta għal mit domanda li għaddejjin minn moħħu bħalissa. Le, it-tifel jagħti każ
irrid ikun jaf aktar, allura dan ifisser li jimpurtah, li jinteressah x'inhu jiġri. Bħalissa dak it-tifla jinsab bejn ħaltejn. Irrid jiddeċiedi se jagħmel. Le, żgur li mhuwiex dak it-tip ta' ġuvni li jgħid jien xi ppurtani, mhuwiex dak it-tip. U jiena ngħidlek li l-quddiem ir-relazzjonijiet tiegħu miegħek qed jitjiebu. U forsi wkoll qatt. Taħseb jiġis. Kemm taf taqra l-karattri jiġis. Inti ukoll taħseb hekk Antwana. U m'għandi l-ebda dubju li dan għall-uniku mod li tista' tinterpreta s-sitwazzjoni. Skużawni, ħanitlaq għax hemm Grace qed tinkwieta fuq Amante. See you later. Ah, jiġis. Skużawni, ma. Intu Antoinette tassew ħbib sinċieri ta' min jorbot fuq. Skużawni, grazzi. Il-ħbib mhux għalhekk qegħdin. Jew ma mhux. Immur? Għax ħanajdlek Sinjor Antoinette, jiena qed nara immurx jew le niltaqa' ma' Amante. Għax qabel ma mmur irid inkun ċerta li jiena rrid niltaqa' miegħu fuq kollox. Għax ħanajdlek taf kif ħawwetni inti jew għax jiena qed ngħid allura telaq lili biex marwa l-istanga. Issa telaq l-istanga biex jerġa' jiġi li miegħi. Allura dan irid jagħmel hekk tajt għax minħabba l-affarijiet li jednilu, għax iridu nisserraw l-affarijiet u għax irid itini l-4,000 lira. Għax ġalli tu ommu dik l-iktar ħaġa. Ora ma tmux tgħidilha tax tiġi għalija. Iwan billi tridu jiżewweġ. Aħra ħa ngħidlek Grace. Amante huwa bniedem kif naqbad ngħidlek kwiet. Naqra baħbuh. Imma qota attenta Grace, ara li mhux ser jiżżewġek biex għaġġalli tu ommu, biex ma tissirralux l-amara, biex ma jtik l-4,000 lira u biex ma titilgħux il-qorti ta'. Sempliċi. Tajt. U da mhux li qabad u minnar ma qallek xejn beda joħroġ ma' l-istanga. U ma qallekx li biret u li jrid jaqsam kollox, imma meta sab ruħu daru mal-ħajt u ommu għafsitu u beda jinduna li inti se tħabtu biex ittieħsemu, ma l-arġi lura u għaddija l-istanga. U mela n-nis tittiġġilet magħhom u terġa' tagħmel paċi hekk kif ġibu l-ħaq. U la tiżżewġu binti se jiġri. Jekk ikolkom xi problema bħalma għandu kull żwieġ. Se jagħmel da. Se jgħidlek daqshekk u jitlaq bħalma għamillek l-ewwel darba u bħalma għamel lill-istanga issa biex reġa' ġi lura għandek. Ma toġobniex Grace. Amante. Grace. Mela dek ma biddiġ, jisa ħaffef. Kemm qomt fuq tiegħek ikolli ngħid kemmilek li toħroġ ma' dik l-istanga. Iva hu. Rejja poġġi bil-qeda u ħankelmek. Għajdli muċċa muċċa. Għandek mill-muċċa xejn. Imma ma tridx ngħidlek muċċa muċċa. Inti għadek tħossom wieret. Ma nafx hux. Imma ħażin taf jekk ma tafx, allura inti kemm inti ċuċ. Inti missek tikdeb u tgħidli li għadek tħobni. U mela hekk. Ma nafx hu. Ara Amante, ħanejdlek jiena, int kunt minn għalik li tħobni u kont taħseb li tħobni għax konna nkunu ħafna flimkien. Ma nafxu. Se tibqa' tgħidli ma tafxux. Imma jekk ma nafxux. Ħares fajnejja, u għidli, tħobni iva jew le. Jiġifieri int qed tgħidli li ma tħobnix. Le. Isma' Amante, l-imħabba mhix bħal li ma taf, jew fitel jew jaħraq, jew kiesaħ jew inkella inġazza sbħas-silġ, l-imħabba jew tkun hemm jew mhijiex. Is-sinti trid tgħidni, jekk tħobniex iva jew le. Għax ma nafx kif nispjega. Well wiċċek ħares lejja u għidli f'wiċċi iva jew le. Ma nafx. Imma ħanejlek jien taf. Jien qist kollox issa, jien qist kemm kont inħobbok. Kont? Iva, għax issa qed nirrealizza li kemm ilek tagħmel l-affarijiet, jien ma rridx nerġa' niġġi miegħek, jiena ma rridx raġel bla sinsla, issa tista' terġa' tmur ma' dik l-istanga, mur u dur ma' ħafejn trid, jiena taf għal min jiddispjaċini hu, għal ommok biss jiddispjaċini jien, jiena wien tista' spiċċajna daqshekk. Ma dan hekk daqa' waħda? Iva, hekk. Allura, se naqsmu mingħajr ma jkollna nisseraw kollox? Sa naraw. U minn tista' titlob li l-4,000 lira ta' kemm tematni ommok? Jiġifieri issa għax qedtlek li se nitilqek jien, hekk minn daqshekk biss jimpurtak int jekk hux se nisserraw l-affarijiet jew hekk hux se tini l-4,000 lira. Hekkux. Eħe? Iva? Iva. Daqshekk inti ċert hekk minn dan? Daqs kemm qed jemtux jien. Iva, eħe.
Issa fimta xin ħedimt ħafna u messa bizzejiet ta'. Issa daqsek taf, issa ejja miħaj, emxie miħaj, bizzejiet, ejja, ejja. Daw, daw, għara miċen, fejn kont, mela ġajt ċajt. Grace, għat jġri. Issa naqra minn nofs, u għerza, għara, bissa nkompli miħak. Naqra mħabta miċen, issa nkompli miħak, ta' stanna naqra, etla el-barra. Grace! Grace, iftaħ li naħseb li nħobbok! U jien ma naf xux! Grace, deċiżjoni tiegħek hi, ħadd ma jista' jgħinek. Amante! Tobni? Tobni, amante? U mela, ejni nalaq dan il-bib, ġiġ? Ejni nalaq, ek, tajjeb, issa jimporta tara ħallejni xi ħaġa barra. U mela, u tista' tibqa' barra u mur mal-istanda. Grace! Grace, iftaħli, Grace! U terżaqx hawn aktar, terġax tiġi l-għaw. Grace, x'inhu jiġri? U ħanejdlek għax tfajt il-lamante l-barra. Lamante? Dak mhux l-arus? Kien l-arus tiegħi, imma storja twila biex hel issa mbagħad ngħidlek. Sinjura Antoinette, għamilt kifet li inti. Għajtu l-barra, ħanejdlek Michel, inti fejn kont? Michel, kemm qed nieħu gost narak? Fejn ħrabtu? U kemm ġrejna. Spiċċajna l-Awstralja. L-Awstralja? L-Awstralja x'mortu tagħmel? U storja twila. Kelli imur l-Awstralja biex nirranġa xi affarijiet li ħallejt pendenti meta ġejt lura Malta. Sur Sami mhux miegħek. Is-Sur Sami kellu jiġi ġimgħa ilu. Kellu jiġi lura hawn. Imma la ċemper, la ċemper u laqas resaq l-awta. Ma ġiex hawn? Hawn mhux. Minuta. Hello. Hello, Mrs. Schwiret. Jien Michel. Ej, viva, Michel. Sami ġi? Jiena diġeja l-ura Malta l-lum. Ma ġiex? Għax kellu jgħaddi Ruma u ta' qabel ma jiġi hawnhekk, jivi viva. Kellu jmur fuq xogħol. Kollox sew. Bye, Mrs. Schwiret. Bye. Għadu Ruma? U le kelli ngħidilha hekk biex ma ninkwetajiex. Imma ngħid jien, la ma ġiex lura hawnhekk. U la ma marx għand ommu? Dak fejn baqa'? Alla ħares, le. Nittama li meta ġi lura Malta ma reġax spiċċa ħażin. Nittama li ma ġralu xejn.